Il-futur tal-bajja pittoreska ta' Marsa Scala jinsab fidejn il-Ministru Ian Borg. Jew il-bajja tibqa' aċċessibbli għar-residenti biex kunu jistgħu jgħumu jistadu jew inkella jagħtiha lil ftit biex jagħmel yacht marina. Dan kif fl-aħħar jiem wara laqgħa li saret mill-Kunsill Lokali ta' Marsa Scala intlaħaq bil li l-yacht marina qatt m'għandha ssir. Net News kellem mal-Kunsillier ta' Witiline John Baptist Camilleri li spjegalna kif il-Ministeru ta' Ian Borg kontinwament injora t-talba tal-Kunsill Lokali għal taħdidiet dwar il-yacht marina. U meta finalment il-Ministru ltaqa' magħhom dan qalilhom li għadhom fiċ-ċans qabel jibda l-proċess li jmiss. Kien hemm bil unanimu dawk preżenti fil-laqgħa tal-Kunsill illi aħna għandna nsostu ma' dik il-mozzjoni oriġinali. Issa, il-mozzjoni kif ġa spjegajt qiegħda tgħid illi m'għandux ikun hemm concession. Jista' jsir, anzi inħoss li għandhom jitranġaw kemm jista' jkun malaj il-mollijiet li hemm eżistenti, għandu jitranġaw ukoll il-breakwater ta' Triq San George pereżempju li qiegħed fi stat vera ħażin. U wkoll dawk l-irmiġġi li hemm illum li forsi jistgħu jiġu rranġati, aħna m'għandna l-ebda diffikultà li dawn l-irmiġġi jiġu rranġati. Dak li aħna nixtiequ u anki wkoll ir-residenti hija dik il-karba tagħhom. Issa Sissa wasalna nista' ngħidu semmek. Ġifieri issa il-fażi li jmiss il-Ministru tagħna konferma illi jekk aħna ħansostnu ma' dik il-mozzjoni m'għandniex immorru għat-tieni fażi. Tieni fażi hija li toħroġ it-tender. Camilleri saħaq kif huma qed jittamaw li l-Gvern jisma' s-sejħa tar-residenti u jirtira minnu fih kull pjan li hemm fis-seħħ dwar il-yacht marina. Fl-aħħar xhur kien sar stħarriġ minn Veli Rivizanic mid-Dipartiment tas-Soċjoloġija fl-Università ta' Malta illi wera kif 93% tal-residenti ma jaqblux mal-proġett f'riflessjoni ċara ta' tħassib tan-nies ta' Marsa Scala għal żvilupp tal-marina bil-bajja tagħhom. Aħna qed nistennew issa wara da kollu, wara d-diskussjonijiet kollha, nistennew li tuna direzzjoni min-naħa tal-Gvern x'inhi l-pożizzjoni. Jekk hux ħajsostnu dak li ntqal waqt dawn il-laqgħat li aħna mhux ħajtkompla l-proċess, jew nkella jiena nippretendi li għandna nidħlu f'diskussjoni tal-inqas x'inhu l-futur tal-bajja ta' Marsa Scala. It-93% li qalu li ma jaqblux mal-proġett qablu wkoll li kwalunkwe żvilupp tal-yacht marina jirrovina Marsa Scala. Barra minn hekk dawk li wieġbu nnutaw fost l-oħrajn kif dan il-proġett taħammeċ il-bajja u jeqret l-ambjent naturali fil-waqt li jħassar il-karatteristiċi tal-lokalità. Il-persuni li wieġbu nnutaw ukoll kif bjott marina fil-bajja ta' Marsa Scala ikun meddet xogħol is-sajjieda li jaqilgħu l-għajxin tagħhom minn din iż-żona.